F'Awwissu il-Gvern ħabbar regolamenti ġodda għaż-żamma tal-annimali eżotiċi fiż-żuż. Ir-regolamenti ma jagħtux permess lil pubbliku li jinteraġġixxi mal-annimali fiż-żuż sakemm mhux permess maħruġ mid-direttur tad-Direttorat tar-Regolamenti Veterinarji, l-istess għat-tammir tagħhom. Min għandu l-liċenzja obbligat li jirrapporta twelitu anke l-mewt ta' kull annimal. Il-liġi tistabbilixxi wkoll li persuna jista' jkollha liċenzja waħda u kull żu irid ikollu l-kameras tas-sigurtà. Ma' TVM News il-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali Alison Bezzina qalet li għalkemm ilhom biex jidħlu esprimiet sodisfazzjon għal dawn ir-regoli l-ġodda. Illi aħna noħolqu u nġibu iżjed annimali selvaġġi fl-aħħar mill-aħħar fid-dinja biex ikunu in captivity mhuwiex ta' benefiċċju għall-annimal, dan huwa għal gost u l-pjaċir tal-bniedem biex neħdu pjaċir narawhom, ħafna argumenti għax m'għandniex ċans narawhom fis-salvaġġ eċetera, imma għall-annimal innifsu dan huwa in captivity bl-ebda mod anke jekk ikun l-aqwa żu tad-dinja ma jista' jirreplika l-ambjent naturali ta' ors jew l-ambjent naturali ta' tigra. Fost ir-regolamenti l-pubbliku mhux se jitħalla jħabbat fuq il-ħġieġ fejn jinżammu l-annimali biex jiġbed l-attenzjoni tagħhom. Il-Kummissarju Bezzina argumentat li r-regola li tnaqqas sew il-kuntatt man-nies minn mal-annimali tajn biex il-frieħ ma jinqatawx minn ma' ommhom. Meta inti qed tnaqqas imbagħad għandek regola oħra ħadd tnaqqas il-kuntatt, jiġifieri m'għandekx iżjed id-dritt li taqbad u tagħmel petting jew bottle feeding tieħu il-cubs iż-żgħar minn mal-omm biex tagħtihom lin-nies biex joqogħdu jagħmluhom bottle feeding u ħafna kuntatt mal-umani, inti ħadd tnaqqas ħafna ċ-ċans li dawk il-cubs li jkollok ħajkunu tajbin għal bejħ biex imorru f'idejn dawk li jridu jżommuhom f'ambjent domestiku. Bil-liġi l-uffiċjali tar-regolamenti veterinarji jistgħu jżuru żu mill-inqas darba fis-sena u fejn jidrilhom jistgħu wkoll jitolbu l-aċċess għal filmati tas-sigurtà. L-ispezzjonijiet jistgħu jsiru wkoll għall-arrieda.